Mena jiena Paul Muscat, restauratur u koll president ta' kooperativa, x'aħna wkoll kooperativa. Il-ġurnata tiegħi hija ġurnata intensiva ħafna. Normalment aħna nibdew xogħol mis-seba' u nofs isu. U l-ewwel affarijiet li nagħmel fil-ġurnata huwa li niġu l-offiċċju u nibda nara ċertu emails u nipprovaw norganizzaw ix-xogħol għall-ġurnata. L-isfidi huma ħafna, jekk narawhom minn punti ta' konservazzjoni huma sfidi li ġieli konna affarijiet li huma deteriorati ħafna. U allura ikollhom ċertu intensità fix-xogħol. Però dawk huma iktar milli sfidi huma wkoll eċitament tax-xogħol tagħna, soddisfazzjoni tax-xogħol tagħna li kollok kwadru li kważi qiegħed biex jintilef u terġa' ittieħi l-ħajja u terġa' iġibu lura fuq fi-stat tajjeb. L-istudenti l-lum li nista' ngħidulhom huwa li Malta l-università hemm master's course illum. Jiġifieri huwa master's course importanti ħafna, però internazzjonalment fl-Ewropa hawn ħafna universitajiet importanti li jagħtu ċertu degrees u masters fil-xogħol ta' restawr.